Kull meta kont immur id-dar mill-iskola, ommi kienet tistaqsini ħafna mistoqsijiet. Illum li kbirt, sirt napprezza dan l-interess u nħoss li parti mis-suċċess tiegħi u attribwit għall-interess li l-ġenituri tiegħi dejjem urew f'xogħli. Huwa reali ħafna li meta l-ġenituri joffru interess u l-ġenituri jikkumplementaw dak li qed jagħmel fl-iskola, it-tfal jiżviluppaw ħanejtek u jkollhom sors iktar qawwijin. Biss iridu noqogħdu attenti minn din il-mistoqsija, iridu nifhmu wkoll li ma nistgħux noqogħdu niddependu mill-ġenituri, li r-rwol tat-teachers huwa proprju ma jistax jassumi li hemm ġenituri li ħajjejnu l-itfal fid-djar tagħhom. Nafu li f'Malta pereżempju għandna ġenituri li huma illitterati, ma jafux jiktbu u jaqraw, għandna ġenituri li l-esperjenza edukattiva tagħhom hija limitata ħafna. Allura sa nagħmlu b'dawk it-tfal? Ħanħallu nqogħdu ngħidu għaliex il-ġenituri mhux qegħdin jgħinuhom, jew aħna bħala għalliema u edukaturi nieħdu r-responsabilità f'idejna u ngħidu fejn hum il-ġenituri huma jħossuhom limitati, aħna nipprova nkopru l-limitu tagħhom billi niftħu ħanejtek il-rizorsi tagħna u ħalli nkunu nistgħu nedukaw aħjar lil ulidna. Mela lura huwa importanti huwa dejjem importanti r-relazzjoni bejn l-għallim u l-ġenituri, imma mhijiex biżejjed. L-għallim ma jistax joqgħod jassumi u jippretendi li l-ġenituri ħajjejnu l-itfal. Ġieli nisimgħu l-espressjoni li dak li t-tfal jitgħallmu fl-iskola għandu jkun konsolidat u estis fid-dar. B'hekk għalġi tat-tfal u għall-iżvilupp intellettwali tagħhom, importanti ħafna li l-iskola u l-ġenituri jaħdmu eat fit. F'liema aspetti l-ġenituri jistgħu jkunu tappoċċa l-għallima? Min-naħa tagħhom l-għallima, kif jistgħu jagħtu kontribut għall-iżvilupp holistiku tat-tfal? Mela, il-ġenituri u l-għallima l-ewwel nett biex ikunu appoċċa għal xulxin tkun hemm komunikazzjoni għaddejja l-ħin kollu. Il-ġenituri jridu jifhmu kemm jista' jkun dak li qed jiġri fl-iskola, jridu jifhmu l-proċess tat-tagħlim. Il-ġenituri jridu jkunu wkoll miftuħin biex jitgħallmu, għaliex aħna nafu li qatmu biżejjed biex nitgħallmu. Min-naħa l-oħra, l-għallima jridu wkoll ikunu miftuħin biex jitgħallmu mingħand il-ġenituri. Għaliex għax aħna l-istejjer, ir-realtajiet u l-kundizzjonijiet li t-tfal tagħna, l-tfal tal-klassijiet tagħna jgħixu fihom ma tkunx tagħkom, inti tista' biss titgħallem bil-kuntatt mal-ġenituri u mal-familja tagħhom u mal-guardians tagħhom għax mhumiex biss il-ġenituri bioloġiku li jieħdu ħsieb it-tfal. Mela lura naħseb jiena l-aħjar mod kif ngħinu lill-uliedna hija kemm il-ġenituri jkunu lesti jitgħallmu mingħand l-għalliema, imma wkoll li l-għalliema jkunu lesti li jitgħallmu mingħand il-ġenituri. U f'dan l-ambjent ta' ħanejtek edukazzjoni ta' edukazzjoni fejn wieħed jgħallem l-għallim jgħallem lill-ġenitur u l-ġenitur jgħallem lill-għallim, it-tfal tagħna jkunu qegħdin ukoll jitgħallmu u jgawdu minn din it-tip ta' komunikazzjoni. Mhux mistenni li l-ġenituri jkunu orri fl-aspetti kollha. Li tkun ġenitur huwiex sempliċi fid-dinja tal-lum. Il-preżenza tal-ġenituri fid-dar, is-sapport f'dak kollu li jagħmlu l-uliet, kif ukoll imħabba kontinwa, jgħinu biex it-tfal jikbru sereni u jitbiegħed ir-riskju tal-iżvilupp ta' mard u problemi marbuta mal-istat emozjonali ta' tfal. Meta nitkellmu minn problemi emozjonali, qegħdin nitkellmu minn realtà kbira ħafna. Għaliex huma ħafna l-affarijiet li jistgħu jwasslu biex tfal jesperjenzaw problemi emotivi u emozjonali. Ħafna drabi hemm anke proċess naturali fl-iżvilupp it-tfal jgħaddu bħal kull persuna fid-dinja jgħaddi minn dawk l-ups and downs ħanejtek mill-mumenti għolin u baxxi tat-tensjonijiet ta' meta wieħed qed jikber, qed jitgħallem, qed jirrelata ma' nies differenti u x'naf jiena. Jiġifieri hemm l-aspett li ma nridux inkunu kontinwament meta naraw it-tifel jew tifla tagħna daqsxejn bdejqa jew kellha ferħana żejjed daqs li kieku hemm problema dejjem għaliex fil-proċess naturali wkoll jitlob dawn ħafna ħanejtek momenti ta' diversità fl-emozzjonijiet. Imma min-naħa l-oħra iva jeżistu tip ta' sitwazzjonijiet fejn it-tfal tagħna jkunu għaddejjin minn problemi emotivi. Issa jiena ngħid huma ħafna li waslu l-affarijiet għall-problemi emotivi, imma l-iktar ħaġa li twassal l-itfal biex verament jgħaddu minn dawn il-problemi u ġieli anke jeħlu fihom hija l-insigurtà. Meta tfal ma jħossuhomx secure kemm fl-ambjent tal-iskola tagħhom u kemm fl-ambjent tad-dar tagħhom. Din l-insigurtà hija ħafna drabi meta t-tfal kontinwament l-expectations tagħhom qegħdin inkisru għamlu. Jekk dawn kull darba li jiftieħdu d-dibb tad-dar
u qed jintaqgħu ma xi traċedja mal-omm u l-missier dejjem jiġġieldu pereżempju, dik ħaġġib insikurtà kbira fit-tfal. Jekk dawn pereżempju qegħdin fi klassi u t-teacher ħin kollu qed taħtafhom u qed tagħmel għalihom u kull żball li jieħdu tagħmla bi kbira jew jagħmla bi kbira, dik ħaġġib insikurtà kbira fit-tfal. Mela, ma jimpurtax li t-tfal jgħaddu minn mumenti ta' ups and downs fl-emozzjonijiet u fl-emotività tagħhom. L-importanti imma li jisibu ambjent secure li jgħinhom jilqahom u ma jħossuhom safe ħal ikunu iktar jistgħu jikbru fis-sod. Illum il-ġurnata it-tfal għandhom bosta opportunitajiet ta' tagħlim, mhux biss marbuta mal-kurrikulu tal-iskola, iżda wkoll mal-iżvilupp tat-talenti. Huwa tajjeb li t-tfal jingħataw edukazzjoni vasta, però importanti wkoll li ma nippruvawx inġibu lil uliedna mudell ta' kif forsi xtaqna li nkunu aħna. Ejjew nagħlqu bi ftit pariri mill-edukaturi dwar kif għandna ngħinu li t-tfal tagħna igawdu t-tfulija tagħhom. Il-kelma stablit beżani ħafna għaliex ħafna drabi stablit fisser x'qegħdin nifhmu biha aħna il-kbar meta nħarsu lejn lejn it-tfal tagħna x'inhu ma stabbli jew x'mhuwiex stabbli. Aħna nafu li fis-soċjetà tagħna dejjem kellna stereotypes ta' x'inhu stabbli u mhux, u x'vera. Ħafna drabi ħarisna lej pereżempju d-diversità bħala xi ħaġa instabbli. Jiena naħseb l-iktar ħaġa importanti għat-tfal tagħna hija kif qed qabel li nesponuhom għad-diversità. Nesponuhom għal diversità anke ta' kuntesti, kuntesti soċjali, ta' anke diversitajiet ta' pajjiżi differenti. Għaliex li għandna ninkoraġġuxxu fit-tfal tagħna li jsifru, li jaraw pajjiżi oħra, jaraw kulturi oħrajn. Għandna nofrulhom ukoll spazji edukattivi iktar ekoloġiċi. Pereżempju, għalija importanti ħafna li t-tfal mhux biss iqattgħu ħin fl-iskola, imma iqattgħu iktar ħin barra mill-iskola. Malta għandna fortuna kbira li għandna t-temp ġeneralment ikun sabiħ jiffavorixxina. Kif nieħdu dan it-temp bħala riżorsa fejn it-tfal tagħna jistgħu iqattgħu ħafna ħin barra. Sfortunatament, mill-aspett ekoloġiku Malta mhijiex sejra tajjeb, għandna problema gravi ta' traffiku pereżempju. Din il-problema gravi ta' traffiku mhijiex biss qiegħda ġġib problema ta' mobilità fil-pajjiżna, imma qiegħda ġġib ukoll problema edukattiva fit-tfal tagħna. Għaliex it-tfal ma jistgħux ikollhom relazzjoni mad-dinja ta' barra mod safe u secure. Għaliex sfortunatament it-traffiku jillimita l-aċċess tad-dinja ta' barra għat-tfal tagħna. Mela allura biex verament it-tfal ikollhom ambjent fejn jista' jgħinhom u jiffavorixxihom, aħna naħseb jiena għandna nofruhom ambjent ta' spazju ta' diversità, ambjent imma wkoll san ekoloġiku fejn it-tfal ikunu jistgħu jikbru mod iktar ferħanin.